the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail. Witness the faith. Bisem tal-Missier, tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nsellem il-telespettaturi kollha u anki dawk li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi soċjali. Illum hija l-aħħar jum tan-novena tal-Ispirtu Santu, sewa sew qegħdin fix-xifer tal-festa tal-Pentekoste. Jitolbu l-Ispirtu Santu jidawwalna, jimlina, jħeġġiġna u anki iġeddet l-Ispirtu tiegħu fina. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija, nofruha għal morda għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom u anki għal paċi fid-dinja. Kitolbu maħfra lill-Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Int slim tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Int il-ħaruf tal-għid tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int il-ħajja tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatinu Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna inġibu ruħna kif jixraq fil-festi tal-għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-Lut u kif kienu miġbura miegħu qalulu: l-aħwa għalkemm jien ma għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm, tawni pruġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn stħarġu il-każ tiegħi u rridu jitilquni għax ma sabu li xejn li għalih kienet tistħoq lill-mewt. Imma billi l-Lut żammew wiebes jien kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu hawn biex narakom u nkellimkom, għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal 2 snin sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna talla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu, bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa, flimkien il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej hu fit-tempju mqaddes tiegħu, il-mulej fis-sema għandu t-tron tiegħu. Għajnejh fuq il-bniedem jitfa' biex fara għajnejh jiflihom, flimkien il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobgħod lil min iħobb id-dnewwa, għax ġust hu l-mulej u jħobb il-ġustizzja
wiċċu idawwar lejn minnu sewwa. Flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Nibgħatilkom l-Ispirtu tal-Verità jgħid il-mulej u jwassalkom għall-verità kollha. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra li d-dixxiplu li kien iħobb Ġesu miexi warajhom. Dak id-dixxiplu li waqt li kla kien imtett fuq sider Ġesu qallu mulej min se jitradik. Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu u dan mulej se jsir minnu. Ġesu qallu, inti x'inhi affarijiet tiegħek? Jekk jiena rridu jibqa' sa ma niġi. Int imxi warajja. B'hekk ġriet ix-xnija fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kien se jmut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kien se jmut, imma biss jekk irridu jibqa' sa ma niġi, int x'inhi affarijiet. Dan huwa d-dixxiplu li qed jagħti xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ. U aħna nafu li x-xhieda tiegħu minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li għamel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox f'ħaġa b'ħaġa, naħseb li qas id-dinja stess ma kienet tesom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-istedina ta' Ġesu llum tolqotna fil-laħam il-ħaj. Għandna din l-esperjenza ta' Pietru li Ġesu kien għadu kemm jgħidlu iran naċ tiegħi ta' missjoni. U Pietru minflok ħaseb fuq din il-missjoni staqsa l-Ġesu. Sa jsir minn San Ġwan. U kultant daw jiġri lilna wkoll. Qisu nibdew inqalbu anki fuq il-mezzi soċjali u naraw dak u dak x'għamel u dak x'għamel, naħseb fuq il-ħajja tiegħi inqabbelha ma' xi ħadd ieħor, naħseb fuq il-familja tiegħi u nqabbelha ma' ta' xi ħadd ieħor, naħseb fuq it-talenti tiegħi u qabbilhom ma' ta' xi ħadd ieħor. U iżni nispiċċa ħażin. U meta jiġrilna hekk, importanti ħafna illi nieqaf. Nieqaf nagħmel ftit mument u nitlob il-Ġesu, mulej għejni biex napprezza dak li inti tajtni. Għax aħna Alla ma minnix copy u paste. Kull wieħed u waħda aħna differenti minn xulxin. Mela kulħadd għandu s-sejħa tiegħu. San Ġwan, il-missjoni tiegħu x'kienet? L-imħabba u l-kidba. San Pietru, it-tmexxija u l-martirju. Kull waħda wieħed minna għandu sejħa partikolari. U importanti ħafna li aħna narfuha u napprezzawha. U meta nispiċċaw ħażin fuq dan il-mod kif qed ngħid. Nitolbu l-mulej u ftakar fi 3 affarijiet sbieħ illi żejnek bihom il-mulej. Dak huwa hekk l-ewwel messaġġ sabiħ illi aħna napprezzaw dak li għandna u nħarsu l-qudiem. X'qallu Ġesu lil Pietru? Int imxi warajja. U dak huwa l-iskop li għalih il-mulej isejħinna biex aħna nimxu warajh. U allura jekk nibqa' nħares il-qudiem u ma nħalli xejn
li jfixkinni li huwa faċli illi jiġrilna hekk, jekk nibqa' ħares lejh u lejn il-kelma tiegħu, allura nibqa' sħiħ fl-għaqda tiegħu miegħi, fl-għaqda tagħna miegħu. Allura nibqa' sħiħ fil-kelma tiegħu u f'dak li jgħidli. Allura nibqa' sħiħ li nagħmel ir-rida tiegħu u ma nħalli xejn ifixkinni jew jaqtali qalbi. Walhekk illum speċjalment qegħdin f'dan din lejliet il-miġja tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli, ejjew nitolbu l-Mulej ħalli lienna jimlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħu kif wiegħed l-Apostli. Dil kelma illi qalilna Ġwanni dan il-Vanġelu. Hemm ħafna kidba, hemm ħafna imejjel li jagħmel Ġesu, kieku kellna nikdbuhom nimlaqqas id-dinja kollha ma tesana. Għaliex għalhekk? Għaliex il-Vanġelu jkompli, huwa kidba, imma huwa wkoll ħajja tiegħek u tiegħi. Il-Vanġelu jkompli bil-ħajja tiegħek u tiegħi. Għak nitolbu ħafna l-Mulej biex l-Ispirtu Qaddis tiegħu li bagħat fuq l-Apostli jiġġedded fina u jimlina bil-kuraġġ, bit-tama u bil-ferħ illi kullimkien inwasslu l-kelma tiegħu u nkunu xhieda tagħha kullimkien. Ninaqdu fit-talb ma' Marija, mudell tal-Knisja li titlob maquda flimkien mal-Apostli, fl-istennija tad-don tal-Ispirtu Santu. Ngħidu għalhekk ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. Għallu rid ġodda li se jitnislu mill-fonti verġinali tal-Magħmudija fis-solennità ta' Għid il-50 nitolbu. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. Għad-don ta' rikonċiljazzjoni u slim fil-ħolqien imqaddes bil-preżenza tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja nitolbu. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. Għal-fejqan tal-morda u l-liberazzjoni tal-foqra li fihom ukoll jitlob l-Ispirtu tal-Qdusija nitolbu. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. Għas-safa tal-qalb u qdusija permezz tal-Ispirtu tiegħek fostna. Aħna li qed nistennew bil-fidi il-miġja tiegħu nitolbu. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. U li jenna nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu nitolbu. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. Nagħmlu wkoll talba speċjali għal paċi fid-dinja u għal mexxejja tad-dinja biex il-Mulej jimlihom bid-dawl tal-erf ħalli jagħmlu minn kollox biex ifittxu it-triq tad-dialogu u tal-paċi nitolbu. Ismana Mulej għat-talb ta' ibnek. O Alla missier inti batti d-don tal-Ispirtu Santu l-Apostli tiegħek miġburin fiċ-ċenaklu ma' Marija, ibnek Ġesu. Ħati lilna bl-interċessjoni tal-Verġni Marija nikkonsagraw lilna nfusna għal qadi tiegħek u nxandru bil-kelma u bl-eżempju. L-opra tal-imħabba tiegħek fil-misteru tal-Għajt ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu fil-miġja tiegħu iħejjina s-sagramenti tiegħek għax hu l-maħfra ta' dnubiet kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet, wera lilu nnifsu bid-der lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxeret ma' kullimkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewiet. Birek min ġej fisem il-mulej, osanna fl-ora tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, qal ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem, id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof Ġowlet jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li naqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li nalkoll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġġel tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Martri, ma' San Ġorġ Spreka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fihni natijek mulej, għati widen għat-talb tagħna biex kif aħna għaddejna mir-riti tal-patt il-qadim għas-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll nwarbu l-ħajja qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa
Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Sem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana l-esejn u għaf maħna, glorja l-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana ġesu li twilet għalina tikun ibben bnidem bħanna. Oġu stijaj għafrinna d-nubitna ħlisna minnar tal-infern u l-ġenna l-erwih kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom zon taħna tijak. L-ewwel misterju tal-ferm ta' l-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btani Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tieni misterju tal-feħ ta' Sitna Marija marret iżżur qriba tagħha Santa Eliżabetta.
Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek kull trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tani ġesu li t-wiletanina tikun bnidem bħanna. U ġesu tija jafrinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kolla u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Tilet misterju tal-fehm ta' s-sjun ta' Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi salt natek, ikulli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek
imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jismat tal-tani Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna. Għalisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kollha u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fir-raba misterju minn tal-fer, ta' Sitta Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-binom Ġesu fit-tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-plan Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, għalisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbuħ kollha u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fil-ħams u l-aħħar misterju minn tal-fer, minn Sittna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana. Slima lik lek najt u l-ċaħna tulufnati u l-teva, ilek titniedu aħna li nibqu l-nofru f'dan u t-tadmuħ, ija mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina għada tulufnament ġesu frottimbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missina li jinti bismewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej.
Ħaruf tala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana li tolbuk mulej. ħaruf tala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu għati li inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħfi tar-Ruħu l-ġisem, bl-interċessjoni tal-Mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej, arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja l-nina u l-kuraġġ u għarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. għaddisin kollha ta' Alla, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li qimu l-mister tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek Alla, birek l-isem għaddes tiegħu, birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, birek l-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem għażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, birek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Alla Marija Santisma, birka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Om, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.